Il-Ministru Rodrigo Galdes għalilna li l-Gvern qed jimxi bit-trasparenza brabta ma' deals fraudolenti ta' Vitals u Stewart iżda jinsab skomdu immensa biex jispjegalna għaliex hu kien wieħed minn dawk illi approva trasferiment ta' 3 sptarijiet minn idejn Vitals Global Healthcare għal Stewart Healthcare. Fis-sentenza mogħtija mill-imħallef Francesco De Pasquale f'paragrafu 506 jiena ċaru tont illi l-Gvern ta' Malta kien obbligat il ma jaċċettax kwalunkwe trasferiment bejn Vitals u Stewart minħabba l-fatt il-VGH ma kienu laħqu ma' ebda obbligu. U għal-qasat il-Gvern kellu jitlob ir-riċessjoni tal-kuntratti kollha iżda minflok il-Kabinett sħiħ inkluż fost oħrajn il-Ministru Galdes u saħansitra l-Prim Ministru attwali Robert Abela qablu li jsir dan. Kif saħaq Joseph Muscat fl-aħħar jiem meta qal li kollox sar bil-barka tal-Kabinett tiegħu. Nista' ngħid huwa li kull deċiżjoni kienet endorsjata mill-Kabinett. Kien hemm il-komfort tal-pariri legali. By Robert Abela? Skużi? By Robert Abela as well, who was your consultant? Ma noqgħodx nitkellem fuq min jagħtini l-pariri u ma jagħtinix il-pariri. Għalaqstant, it-tlieta wara nofsinhar Net News staqsal il-Ministru Galdes għalfejn ta' din l-approvazzjoni u min se jerfa' responsabilità ta' dan l-email. Għalfejn inti tajt l-endorsement tiegħek meta seħi trasferiment bej Vitals u Stewart. Min se jerfa' responsabilità għal da kollu? Għax sissa staqsejna fuq l-istaqsejna ma ħadd għadu ma refu responsabilità. Rodrigo Galdes għażel li ma jweġibx id-domandi u sqar li l-Gvern qed ikun trasparenti fil-waqt li b'mod surreali saħaq li jekk jirriżulta li kien hemm ċenteżmu li l-Istat ħareġ għal xejn se jitlobhom lura. Il-Prim Ministru għamel il-talba tiegħu ukoll l-Awditur Ġenerali biex jinvestiga u jekk jirriżulta li kien hemm ċenteżmu li l-Istat ħareġ u li jrid jiġi ritornat lura, il-Ministru kien ċar fid-diskors tiegħu fil-Parlament li ħajkun qed jintalab dawk il-flus li kienu dovuti. Però aħna trasparenti biżejjed, il-Prim Ministru tkellem mod ċar u m'għandix inżid. Madankollu, meta Net News insista biex il-Ministru Galdes iwieġeb għalfejn u appoġġja trasferiment kundannat mill-qorti, Galdes għażel li jħalli il-konferenza tal-aħbarijiet. Ministru, inti flimkien mal-qbija tal-Kabinett ħadd deċiżjoni li l-ex Prim Ministru Joseph Muscat qed jgħid li inti tajt l-endorsement tagħha. Għalfejn qed taħrab, Ministru? Ħadd deċiżjoni għalfejn qiegħed skomdu biex twieġeb għaliha. Francesco Catania, għal Net News.